Dak li qed jintilef ma tistax terġa' ġġibu lura. Dikjarazzjoni b'saħħitha minn Ruben Grima, arkeologu u membru tal-Kummissjoni Interdioċeżana Ambjent li kien il-mistieden ta' Robert Cremona waqt il-programm NetLife. Huwa saħaq li rridu nitħabtu aktar għal pjanar li huwa għal-ġid ta' kulħadd. Dan għaliex qed nużaw riżorsi li ma jiġġeddewx li diffiċli treġġaħħom lura. Sitwazzjoni gravi li qed jitkellem fuqha kulħadd, mhux biss l-esperti. Ma nistgħux u għadin naraw periklu gravi illi wis qegħdin nagħmew fuq dan is-sens aktar limitat ta' flus fil-but u kultant flus fil-but għal ftit li qed inħallsu prezz li għadna qas bdejna nifhmu kemm hu prezz għoli għalih li ħanħallsu mhux biss aħna imma uliedna u l-ġenerazzjonijiet futuri. B'referenza għal permess ta' żvilupp fuq art OTZ fil-qala, Ruben Grima qal li kulħadd qed jaraf li qed infallu fl-ippjanar. Kulħadd qed jaraf li qegħdin nagħtu x-xemx bl-arbil, li qegħdin infallu huwa falliment tal-ippjanar meta jista' joħroġ permess ta' dak it-tip. U l-Kummissjoni ilha ħafna tgħidu dan u tiġbed attenzjoni għad-djufija ta' dan il-qafas u għal-bżonn li jiġi indirizzat. Huwa saħaq li meta tara parodija ta' proċess li suppost huwa għal ġid komuni, fl-aħħar mill-aħħar huwa tradiment ta' responsabilità lejn dawk kollha li se jiġu warajna. Kull intervent li għandu impatt u li qed jiekol minn dawn ir-riżorsi komuni qed ifaqqar lill-bqija tal-komunità. Dak il-gwadan qed isir għaskapitu ta' il-bqija tal-komunità. U qed nitkellmu fuq faqar ambjentali. Ġifieri importanti niftħu għajnejna fuq għadi. Qegħdin niftaqru ambjentalment. L-arkeologu Ruben Grima appella sabiex ikun hemm passi reali għat-tibdil fid-direzzjoni lejn is-sostenibilità tal-qasam tal-industrija tal-bini nnifisha. Meta jkollok sitwazzjoni bla rażan bħalissa, waħda mill-affarijiet li hija medda hija l-industrija tal-bini stess, kif ġara f'pajjiżi oħrajn fejn kien hemm booms kbar ta' bini mod rapidu ħafna. Meta dak krolla, l-ikbar tisbit anke f'sens ekonomiku ħaditha l-industrija tal-bini stess. Ġifranka biex nikkuraw l-industrija, rridu nibdew nkunu aktar għaqlin. Huwa temm jgħid li hemm bżonn ta' pjanar fit-tul f'dan is-settur, dan għaliex kollox qed isir bla ħsieb.